Mela jena darba għamilt sena Switzerland, tajjeb. Svizzero? Kont No. Svizzero for a time period u misnin istħi wara sena sħiħa ma xtrajx rigal imġiddem biex nizzumija, badni panik l-axar 3 tiem. U mort xtrajt tracksuit sħiħa l-missieri. Xelsu? Vera? U kont ippakjaj kollox. U pakkjajt. Vera xiex? Ma nafx xini xelsu. Xelsu. Xelsu tija. Tracksuit minn dawk tal-90s. Materjali vera ħaxwex. Alright. Darsak, U dawk isħaħ. Ġifiri għarzi pariċċi top. Ara ħeġer il-ħamin biex xelsut. U kien baqli jumej u xsirt il-ħwejjex kollha biex ninżel. Allora kelli xabtit nerġa' ħammeċ tiegħi. U dil ħabiba tiegħi qalt li Lenka qalt li isma' qalt li immur nimxu. Qalt li għax palissa jkun iż-żmien fejn il-baqar ikunu qed jagħmlu change of shift. Għax int il-baqar. Min jaf xi ġmiel. Il-baqar fil-sajf jitilgħu fil-muntanja. Fix-xitwa jinżlu lura. U tara il-change, ġifieri tara tibda tara daw jagħmlu 6 xhur hemm fuq mbagħad. Imorru villeġġatura. U insomma, għattila, imma jimustan qod nerġa' nħammeċ il-ħwejjeġ u ġitni f'moħħi għattila kemm tista' titħammeċ. Nilbes Tista' nilbes ix-xelsu ta' missier. Għaxina ġiri smajt, meta tajt mhux ħanqod narġa' nħammeċ il-ħwejjeġ għax intu kont ħassiefer. Mela, jumej, wara kon ħanet. Allura ma rridx tħammeċ l-outfits li ħassiefer. Eżatt, u anka xil-Londri eżempju kienu jsir kun nar ta' tnej, allura ma kellix ċans li naħsibhom. Allura ġitek l-idea? Ġitni l-idea li nuża il-rigal ta' missieri bħala. xelsu. Ara Kolbista. x'raġunament tan-nek. Ma la tilbes rigal. Ma regali jaħsbu. Le, jena fussen ħamġu r-rigal, senna ħadu ġej il-kbir. Ma da sejjer mixja. U tlajna, soħna August, nara Dik tamel lara, dal-baqar ġejjin. U ħelwin, u tlajn il-montanja, insomma, mixin. U bat, eża bħal Daniel, xin wasanna isu f'pont li nafu illi jak ma nġux l-ura tiġi għalina ħajdi. Inżilna l-ura mill-montanja. U f'daqqa waħda mletna għaxita, kien hemm l-eskrimenti tal-baqar ma' kull imkien. Ovvjament. Kwantità ta' baqar. Kienu jilu żommu siċċur daw ġifi titbattal naqa, fimt. Avalanche. U tmur li saqajja. Ma. U nix kanatura ġifiri li nibqa nieżelek. Il-montanja tintuża l-skiing fis-silġ. Tajjeb. Skijajt fil-ħ. Skijajt imma eżab bħal tal-kartuns, ġifiri nara munzel ħama biex ma nużax il-kelma birr, tajjeb, u nibqa diħelek right through. It's okay, ta' it's okay. Ikun sħunna għamma, it's okay. U nitla minn hemm u kont minn fuq sisfer kolni ħama. U mbagħad ma kienx baqali iktar ġrane biex naħsilha d-xelsut. Bat garbage bag, ippakjajta ġofija, u għalaqtab kollox il-bagalja, tajjeb, u għattista nżel Malta najt l-ommi taħsililu nti ulu rigal. Li ma kalkulajċ li r-riħa tal-baqar hija daqxej penetranti. Għax dik hija riħa tal-annimali. U qed ngħidlek jien l-airport. Ir-riħa ta' ħama li bdiet irġa' mill-bagalja tiegħi. Illi waqfuni tajjeb. U ħasbuh li għandu baqra fil-bagalja. Le, imma waqfu. Ħasbuh xoqalti t-tattamt. Insomma, u missieri irnexxiel il-pjan xorta tajta l-ommi, pakjajta pulita, u għatlu ħa. Ma jafx. Issa sajja. U s-sadak xippurtax.